Jien Sister Teresa insellimlek u nilqek għal programm ieħor sejjaħtilkom ħbieb il-paċi miegħek. Nibdew billi nsejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Insellimlek minn qalbi Romina u nirringrazzjak tas-sem tiegħek f'dan il-programm. U jiena nsellem lilek Sister Teresa kif inti llum, right? Ringrazzjaw il-mulej. Infakkar jekk li semmija li jistgħu jagħmlu kuntatt magħna permezz tal-SMS nistgħu jibdew minn issa fuq 79791023 u aktar tard imbagħad niftħu l-linja tat-telefon għal dawk li jixtiequ jitkellmu fuq is-suġġett li tkun tkellmet dwaru Sister Teresa u tistgħu tagħmlu dan fuq 21 453-10453-106. Mbagħad ngħidulkom meta nkunu ftaħna l-linja. Ekku eżis semmija jew ninġabru ftit ħanajdu talba li l-Ispiritu Santu qabel ma nibdew din il-lezzjo divina tagħna tal-lum. Ejja Spiritu Qaddis, umlini bil-qawwa tal-preżenza tiegħek. L-istess kif narajt il-50 inti kont imlejt lill-ewwel imsara. Ejni nitbattal minn dak kollu li hemm ġewwa fija. Mill-pjanijiet u l-proġetti kollha li nagħmel għalija nnifsi u għall-oħrajn. Għax bekk biss inkun nista' nilqaħjar il-kelma li se tagħtini. Dawwa li moħħi biex nifhem il-messaġġ li għandek għalija u kebbis li qalbi biex nwettqu f'ħajti u f'dik taħuti. Dan għall-akbar glorja tiegħek. Amen. Eżis semmija f'dan il-programm illum għandna stedin oħra ta' importanza minn dan Ġesu li mgħallem Qaddis tagħna li oġbu jsejjaħ lili u lilek ħbieb. Però llum f'din il-lezzjo divina irid itina mediċina biex tenna ngħixu verament ferħana. U din il-mediċina tafu x'inhi? Isimgħu x'isima. Nitħaddan miegħu b'tali mod ħankun b'saħħti biex nista' bħalu ninata lil ieħor. U dan mhux possibbli se jfehmna Ġesu f'din il-lezzjo divina mingħajr l-għajnuna tiegħu. Eżis semmija, Ġesu se jitkellem illum dwar dilja sabiħa li tħalliet f'idejn bdiewa għattelin. Hija l-ġrajja traġika ta' Alla u aħna l-bnedmin ta' ħaġa li bil-mod biex tifhimha. Se naraw l-uġieħ ta' Alla li ġalek tistaġeb u tistaqsi. Iva, il-ġrajja tal-bniedem hija ġrajja ta' mħabba fi kriżi, ta' mħabba imħeġġa min-naħa ta' Alla lejna li ħafna drabi nkunu birda u nfittxu li nagħmlu biss dak li jaqblilna. Se nisimgħu illum parabola li turina biċ-ċar x'dinjità hemm f'sit li jħejji bid-delikatezza u l-imħabba id-dilja li kellu jagħtiha fi qbiela u se naraw x'arroganza bela f'dawn il-kerrejja li jaħsbu li jekk joqtlu lil bin is-sit isiru werrieta. Imma aħna wkoll nistgħu nlissnu il-kelmiet terribbli li se nisimgħu fis-silta. Ara l-werriet ejjew noqtluh biex il-wirt tiegħu noħdu aħna. Dan nagħmluh bil-fatti eżis semmija kull meta rridu nsiru Alla aħna tal-istorja tagħna minflok ma nafdaw fil-mulej. Dan iseħħ kull meta nintelqu fl-idolatrija tal-jien. Jien l-ewwel u qabel kollox. Il-parabola hija xbija tal-umanità eżis semmija u allura tiegħi u tiegħek. Umanità li ma tarafx lil ħalliq tagħha, li tinsa il-limitu tagħha. Din il-parabola traġika hija l-ġabra fil-qosor tal-ġrajja bejn Alla u Iżrael, bejn Alla u jiena u int bħala bnedmin. Nibdew ir-riflessjoni tagħna fuq din il-parabola importantissima li Ġesu b'tant ħerqa spjega lil dawk li kienu madwaru meta kien jgħixaw fostna. Il-parabola iġġib it-titlu il-għalqa iqabbilha lil bdiewa oħra. Il-parabola se turina kif Iżrael ma għamilx dak li Alla kien jistenna minnu. Illum dan li mgħallem tagħna Ġesu irrid lili u lilek mhux nifqu fuq x'għamel il-poplu ta' Iżrael, imma li
nirriflettu jekk aħna x'namlu dak li Alla qed jistenna minna. Din il-parabola Ġesu jissokta juri il-kastik aħrax li qala il-poplu ta' Iżrael u se jurina wkoll kif din is-saltna ta' Alla għaddiet minn idejh għal idejn il-Knisja. Il-Knisja minni? Il-Knisja mhix il-Kurja jew is-Santa Sede biss, hija aħna li ngħidu li aħna nsara. Aħna ħinja li nemmnu li aħna nsara, imma jekk aħna nies serji irridu nindunaw ukoll li bħala nsara inġorru responsabilità enormi. Mhix kwestjoni li wieħed imur jaħdem għall-familja u jieħsib u lidu biss. Waqt li jobdi l-liġijiet tal-pajjiż, dak anke l-pagani jagħmluh. Hemm bżonn li nistaqsu mistoqsijiet profondi lis-soċjetà ta' madwarna, hemm bżonn li ninfurmaw ruħna, hemm bżonn li nkunu differenti. Għax jista' jiġrilna eżis semmija bħalma ġrara l-alqa ta' Dwili li fuqha se tkellimna s-silta li se nirriflettu fuqha. Illum noqogħdu attenti. Il-missier lili u lilek għażaqna, naddafna, saqqinna, bnielna torri biex iħarisna, dan kollu għamlu bi Kristu l-qaddistana li jinsab fostna llum li taħajtu l-Aziza biex iħallas id-dejn kollu ta' dnub tiegħi u tiegħek. B'dan Kristu tagħna aħna onja, aħna għalqa għammiela li kapaċi tagħti imbit bnin u ħelwa l-festa li hu l-imbit tal-imħabba u tal-għaqda ta' bejnietna. Jitolbu lil mulej iħarisna li ma jmurx alla ħares qatt nagħtu mbit qares tal-egoizmu ġib lawn biss għax jien għandi jett tal-kollox. Eżis semmija, noqogħdu attenti. Din il-kelma llum tot għalija u għalik b'mod personali. Kull ma tajt il-Bibja hija profezija għas-soċjetà ġenerali imma wkoll għal kull bniedem. Attenti, lili u lilek ġiet mogħtija s-saltna. Iva, mal-mabudija u ritna weda għaddisa. Alla tagħna eżis semmija intrabat miegħi u miegħek li dik iż-żerrija tal-fidi kabbara sakemm issir siġra enormi li tagħti frott bnin ta' mħabba u għaqda ta' bejn l-aħwa. Jienu inti msejħin biex inkunu dawl, melħ u ħmira. Imsejħin biex inkunu profeti, xandara tal-kelma li l-mulej qaddis tagħna ikun għallimna. Jekk aħna nagħmlu dan, eżis semmija, hemm wirt jistennina li hu ikbar u isbaħ milli qatt tista' qalbna tobsor u tixtieq. Ejjew nirriflettu fuq din is-silta u nagħmlu l-lezzjo divina tagħna fil-waqt li nsejħu u nistiednu fostna lill-Omna Marija biex flimkien ma' Ġesu jennuna narblu sewwa dak li qed nagħmlu f'ħajjitna. Ħajjitna li mhix maħluqa għal hawn imma hi maħluqa biex tgħix mal-mulej għal dejjem. Nisimgħu b'attenzjoni li Romina taqranna s-silta mill-Evanġelu skont San Mattew, kapitlu 21, versi 33 sa 43. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-qassisin il-kbar u lix-xjuħ tal-poplu: isimgħu parabola oħra. Kien hemm wieħed sit għalqa u ħawwilha bidwieli. Tellala ħaj tas-sejjieħ madwarha, ħaffer mażar fiha u bniela torri u qabbilha lil xi bdiewa u siefer f'art oħra.
Meta wasal żmien il-frott, bat il-qaddija tiegħu għand dawk il-bdiewa biex jiġbrulu l-frott li kien imissu. Iżda l-bdiewa qabdu lill-qaddija u lil wieħed sawtuh u lil ieħor qatluh u lil ieħor ħaġruh. Reġa' batilhom qaddija oħra aktar minn qabel u għamlulhom l-istess. Fl-aħħar batilhom lill-ibnu. Min ibni jistħu qal, iżda kif raw lill-ibnu l-bdiewa bdew jgħidu bejniethom, ara l-werrieta, ejjew noqtluh biex il-wirt tiegħu nieħduh aħna. Qabduh xeħtuh il-barra mill-għalqa u qatluh. Iżda sit il-għalqa, x'jagħmilhom lil dawk il-bdiewa meta jiġi? Qalulu jeqridhom bla ħniena ta' ħżiena li huma u l-għalqa jqabbilha lil bdiewa oħra li jroddulu l-frott fi żmienu. Qalilhom Ġesu, qatt ma qrajtu fl-Iskrittura li l-ġebla li warbu l-bennija saret il-ġebla tax-xewka bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Għalhekk ngħidilkom li s-saltna ta' Alla tittieħed minn għandkom u tingħata din is-saltna lill-ġens li għamel il-frott minnha. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Tixbija tal-għalqa ta' dbieli. Ejjew eżis semmija naraw x'dawl trid titfa' fuqek, fuq il-Knisja tagħna. X'inhu tajt? Il-frott li dan li mgħallem bħala siti l-għalqa jistenna minni u minnek? Jekk nindunaw Ġesu f'din il-parabola qed jerġa' jsemmi dbieli, tgħid għaliex Ġesu ma jużax frotta oħra għaliex? U tajjeb li nkunu nafu ħanifhmu aħjar. Għax il-Lut mill-ewwel kienu jifhmu li qed jirreferi għal poplu ta' Iżrael. Il-profeti dejjem għalmu li l-poplu Ludi kien bħala għalqa ta' dwieli li Alla kien ħawwel bl-ikbar galbu u kura. Wieħed kien jistenna li dawn id-dwieli jipproduċu għeneb b'saħħtu u ħelu li jagħmel imbit mill-ifjen. Fil-fatt vers 5 mill-ktieb tal-profeta Eżajja insibu dan. Il-maħbub tiegħi kellu għalqa ta' dwieli u ħawwel fiha dwieli mill-aħjar, stennija tagħmel għeneb tajjeb, imma kull ma għamlet kien għeneb qares. Dill-għalqa semmija hi Iżrael, wara li Alla tant ħabb u ħassieb dan il-poplu stenna l-frott minn għandhom, kif qed jistenna minni u minnek. Ġesu kien jafhom sew is-siltiet tal-Antik Testament, Fil-parabola jerġa' jelenka l-premura, l-imħabba u l-ħeġġa li għandu Alla għad-dilja tiegħu li issa ma biss Iżrael imma il-komunità nisranija kollha hija fil-fatt intu jien. X'għamilha lil din id-dilja? Tella laħajta s-sejjieħ madwara. Iva hi, Alla fil-ħnina tiegħu kien jipproteġi l-poplu tiegħu kontra l-mentalità pagana u ħajja immorali billi taħ il-kelma tiegħu it-toraħ biex jigwidah kif kontinwament Alla tagħna jigwida lilna. Smajna wkoll fis-silta ħafrila sar fiha biex l-għeneb ikun jista' jsir imbit. Dan ifisser li Alla mħabba irid li l-poplu tiegħu ikun ferħan u dejjem festiv. Tajjeb insaqsi hawn, int ferħan, ferħana, akkosta dak kollu li inti qed tgħaddi minnu bħalissa. Għalilna dan il-vers ukoll u bniela torri. Dan kien iservi biex il-ħaddiema jkollhom fejn jistrieħu waraw xi ħlew u delikatezza dan Alla tagħna juża magħna. Kien hemm ukoll post fejn jaħżnu l-għeneb sakemm jingħasar. Il-bejt imbagħad kien il-post minn fejn jassu l-għalqa. Jirreferi għal meta Alla tagħna kontinwament iħares mis-sema u jindokra l-poplu tiegħu fil-waqt li jitaxxaq bih u bil-ħidma tiegħu. Iva żissemmija Alla tagħna kontinwament jitaxxaq u jindokra dak kollu li nkunu qegħdin nagħmlu u noffru kemm bil-ħidma kif ukoll bil-mart u
u l-problemi kollha tagħna waqt li qed inħejju ruħna biex ġurnata mmorru niltaqgħu u ngħixu miegħu għal dejjem. Is-silta mill-Vanġelu li fuqha qed nagħmlu l-lezzjo divina tagħna tkompli tgħidilna li s-sit lil din l-għalqa qabbela l xi bdiewa u sifer fartoħra. Kienet komuni li sit sinjur ikollu negozju fartoħra u jmur jieħu ħsiebu sakemm l-għeneb jikberu jimmatura. Il-parabola ta' Ġesu kienu qed jisimgħuha anke l-mexxejja tal-poplu. In-nies l-oħra preżenti mill-ewwel intebħu li Ġesu kien qed jirreferi bil-kliem tiegħu għall-obbligu li dawn il-mexxejja kellhom biex jieħdu ħsieb u kura tal-poplu kif imiss. Dawk li kunu qegħdin jisimgħu din il-parabola ħasbu li Ġesu se jispiċċa billi jfaħħar il-poplu tal-frott li qed joffri lill-Alla. Ma Ġesu jkompli mod ieħor. Isimgħu kif ikompli. Qal, meta wasal żmien il-frott, il-bdiewa qabdu l-qaddejja marell lil wieħed sawtuh, lill-ieħor qatluh, lill-ieħor ħaġruh. Biex nifhmu sew il-messaġġ tal-parabola jeħtieġ insaqsu eżis semmija. Għaliex il-bdiewa għamlu hekk? Xi jfisser meta tgħid ipproduċew għeneb qares u lil qaddejja ċanfruhom, sawtuhom, ħaġruhom, qatluhom. Dawn il-qaddejja jippreżentaw lil profeti li Alla fil-ħnina tiegħu kien jibgħat lil poplu ta' Iżrael. Meta dawn il-profeti raw li l-mexxejja tal-poplu mhux qed jiggwidaw lin-nies kif rid Alla, ċanfruhom, qalulhom mhux qed tipproduċu il-frott meħtieġ mill-għalqa ta' dwieli li fdalkom f'idejkom il-mulej. Il-mexxejja minflok ikkoreġew ruħhom għeddew lill-profeti, speċi qalulhom itilqu lehem, aħna se nkomplu nagħmlu kif dejjem għamilna. Eżis semmija, illum Ġesu f'din il-parabola qed iċanfar il-mexxejja ta' żmienu. Għadkom twebsu raskom għallhom u toffru għeneb qares kif għamlu ta' qabilkom. Xbajt għallhom mis-sakrifiċċji tal-bdabat ma niflaħx għal dan il-ħażen. Ukoll jekk tkatru it-talb jien ma nismakomx għax idejkom mimlija demm. Dawn il-mexxejja kienu jsiktu l-kuxjenza mid-delitti tagħhom billi jaħarqu annimal u joffruh lill-Alla. Bekk jaħdmu l-għalqa biex jieħdu l-frott li jaqbel lilhom u mhux li joġob lill-Alla. Il-profeti li ċanfru dan l-aġir batew, lill-Urija qatluh bix-xabla, lil Ġeremija tefaw fil-bir jekk taqraw il-Bibja eżis semmija ssibuhom kollha dawn il-fatti. U l-Zakkarija ħaġruh fil-bitħa tat-tempju. U Alla fil-ħnina kbira tiegħu baqa' jibgħat il-profeti tiegħu anki fi żmienna. U il-profeta veru jingħaraf kif jingħaraf għax ma jfittix profet personali imma jħabbar il-messaġġ ċar u tont anki jekk jopponuh xinsara li moħħhom fid-devozzjonijiet esterni biss u xejn spiritwalità jarfuh li hu profeta veru għax moħħu biss biex iservi lill-oħrajn u fuq kollox jarfuh għax għall-Vanġelu anki jissogra ħajtu. Il-parabola tkompli billi tgħidilna li fl-aħħar Alla Papà bat lill-ibnu biex ħaġa loġika li tibgħat libnek waħdu u bla protezzjoni Alla bat lill-ibnu Ġesu il-qaddis tagħna li jinsab fostna. Batu bħal ħaruf qalb il-pub għax ma setax jagħmel mod ieħor. Minant il-bdiewa Alla rid jitlobhom il-frott li hu l-imħabba u l-imħabba ma tistax tingħata bil-fors jew bil-forza.
imma bl-eżempju, bil-konvinzjoni u billi jurihom li ma hu il-frott awtentiku. Dil-parabola eżis sebija tot tal-mexxejja tal-lum ukoll. Tot ukoll għalik u għalija, kull min għandu xi tip ta' karika, kulħadd għandu xi tip ta' karika, irid joqgħod attent li ma jwarrabx lil Kristu biex imexxi kif jidillu min jagħmel hekk ikun qed ikeċċi l-Ġesu u jibdlu ma' prinċipji pagani. Hawn ħafna anki fi żmienna li jisħu li l-bniedem tant tagħmel progress li m'għandux bżonn ta' Alla jista' jmexxi waħdu li mhux veru eżis semmija għalilna kemm il-darba li Mgħallem tagħna Ġesu mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. U bħalli tafu, ir-riżultati ta' dawk li jwarbu lil Alla x'inhuma? Gwerer, faqar, irda tal-ambjent, reba u nuqqas ta' sens tal-ħajja. Issa siċ jagħmlilhom il-dawk il-bdiewa. Din domanda għal dawk fostna li jkeċċu l-Kristu minn fosthom. Żgur li aħna nwieġbu bħal mexxejja tal-poplu, jeqridhom jixħedhom l-infern. Ġesu ma jirraġunax bil-kastig. Fl-aħħar tal-parabola Ġesu qal, mela ma qrajtux li l-ġebla li warbu l-bennejja li ġiet skartata saret il-ġebla tax-xewka li fuqha se tinbena dinja ġdida għal bniedem ġdid. Alla biddel lat kriminali tal-bnedmin eżis semmija f'ħaġa tal-għaġeb, meraviljuża, kapolavur. Il-ħaruf dan Ġesu Mgħallem tagħna li ġie moti fħalq lil-pub ta' bidu għal saltna ġdida mhux aktar tal-annimali salvaġġi imma ta' mħabba u paċi fost il-bnedmin. Kif għamel dejjem fit-3 snin ta' ħidma kontinwa li jagħmel fostna, jaħfer, iħobb, ifejja, jikkonsla kontinwament. Kien jaf biss inissel madwaru imħabba u paċi. Mela ma naqtawx qalbna żissemmja meta naraw tant ħażen madwarna. Għax meta dan il-ħażen jiġi f'konfront mal-ġebla tax-xewka jiġifieri ma' dan Kristu, mhux jitkisser, imma hu il-ħażen jitkisser. Dan hu messaġġ sabiħ ta' tama. Nifqu ftit eżis-semja nisimgħu silta mużikali fejn sejra timlina bil-kuraġġ bit-tama, tfakkarna li Alla tagħna bagħat lil dan ibdu Ġesu propju biex iħobb, ifejjaq u jaħfer, għex fostna u miet propju biex jixtri u jsalva lili u lilek. Nisimgħuha Because He Lives. God sent His Son, they called Him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove
because he lives, because he lives, I can face tomorrow, because he lives, all fear is gone, because I know he holds a future, and life is worth the living just because he lives. And then one day I'll cross the river, I'll find life's final war with pain. And then as death gives way to victory, I'll see the lights of glory, and I'll know he lives, because he lives. I can face tomorrow, because he lives. All fear is gone, because I know he holds a future, and life is worth the living just because he lives. And life is worth the living just because he lives. Eżis semmija, ejjew inkomplu din il-lezzjo divina tagħna dwar din is-silta importanti, il-parabola tal-għalqa ta' dwieli. Inkomplu nirriflettu fuqha ħanifmu sewwa dak li Ġesu b'tant ħeġġa irid jgħallem lili u lilek illum. Ekku, kull wieħed u waħda minna tirrifletti iġdilja li qed tagħmel frod bnin jew inkella iġdilja mingħajr frod. Għalqa ta' dwieli, dejjem saħritni din il-parabola. Dejjem tfakkarni fil-poplu ludi li Alla tant kien jieħu gost ixebħu mal-għalqa li jieħu ħsieb b'tant kura. Għalilna zaqa, naddafa miżrar, ħawwel fija dwieli mill-aħjar, bena torri f'nofsa u wkoll ħaffer masar fija. Eżis semmija. Tafu intu li waħda minn dawn id-dwieli hija int, hija jien. Kemm nixtieqek tinduna li dan il-mulej għażistana ħawlek fil-knisja tiegħu u issa qed jistenna minnek u minni il-frott, għeneb tajjeb u bnin. Skopri li hija l-mamudija li għamlitek dilja fl-għalqa ta' dan il-mulej qaddis tagħna li jinsab hawnhekk preżenti, ikelmek bl-akbar ħlewwa mimħabba. Hija l-griżma li komplet issaħħek, hi l-Ewkaristija li qed mantnik u għal-qrar iż-żabra kontinwa tiegħek. Qed tipprofitta kif imiss minn dan il-ġid. F'din l-għalqa indiljam imħawla ħdejn dwieli oħrajn, flimkien niffurmaw il-għalqa, flimkien niffurmaw komunità aħwa li ngħixu mal-aħwa. Issa kun naf li id-dilja ma tiswa l-xejn jekk mhux għall-frott tagħha, l-injam tagħha u bla siwi, il-frijajn nexfin tajbin biss għall-ħruq. Mela d-dilja bla frott itajba biss biex tinqala u titqaċċad. Issa ħallini nistaqsik ftit. Jekk u meta Ġesu li mgħallem jiġi jfittex il-frott fik u anke fija, tgħid sa jsib. Jista' jkun li sa jsib ħafna. Ma x'inhu dak il-frott qares li jiena u int jeħtieġ narblu biex naraw x'inhu u nħallu l-imħabba ta' dan Ġesu li mgħallem tagħna jibdlu fi frott bnin u tajjeb. Nistudjaw daqsxejn flimkien x'inhu l-frott tal-Ispirtu li tant jallimna fuqu San Pawl. L-ewwel frott huwa l-ferħ. U nerġa' nistaqsik, għandek ferħ int li qed tismani?
akkost ta' dak kollu li tinsab fihe. Frottiħu l-imħabba. Kemm għandek imħabba jgħid? L-imħabba tiegħek hija limitata għall-familja tiegħek, għal dawk ta' madwarek, dawk li jħobbuk. U x'ingħidu għall-imħabba li tuża ma' dawk li ma tantx iġibuk jew għamlulek xi ħsara. Frott tal-ispirtu eżissi miegħu għas-sabar, għandek sabar. U għall-ġentilezza kemm qed neżerċita l-ġentilezza. Frott tal-ispirtu wkoll hija t-tjubija, il-fedeltà, il-kontroll, kapaċi nikkontrolla. Hemm jew m'hemmx frott f'din id-dilja. Forsi sikwit Ġesu sab lili jew lilek biċċa zokk niexef u allura batlek il-profeti. Min huma dawn il-profeti? Jistgħu jkunu saċerdoti, sħabek, ekku xi programm li inti tisma', xi ġrajja li tiġri f'ħajtek jew f'dawk ta' madwarek. U dawn ġabuk f'sensik. Għalulek li ħajtek mhix ħajja daqshekk tajba. Għalulek li sirt dilja bla wera, fera nixfa, zokk bla saħħa. Immint ma tajtx każ. U forsi hawn min jirrispondi lele, ma rridx ninbidel. Għaltinna s-silta, il-wieħed sawtuh, ieħor qatluh, lill-ieħor ħaġruh. Et kultant namlu l-istess aħna lill-profeti li jibatilna Alla. Et tagħti każ li dan Alla kelmek tandrabi permezz ta' ibnu, kelmek permezz tal-Bibja, tal-leħen li finfin ikelmek f'qalbek. Imma forsi inti bqaj dejjem ta' birruħek li m'intix tisma' u f'gajt leħen Ġesu bilħna oħrajn. Rid tibqa' dilja nixfa bla frott. Rid li tibqa' tissejjaħ nisranija li tibqa' membru tal-Knisja Kattolika imma ftit li xejn forsi jimpurtak li tkun dilja bil-frott kif jixtieqek tkun li Mgħallem tagħna Ġesu. Ftit li xejn jimpurtak li tagħżel f'ħajtek lil Ġesu bħala il-ġebla tax-xewka. Aħna aħjar minn ta' qabilna, minn dawk ta' żmien Ġesu. X'inhi t-tweġiba tagħna għall-imħabba u l-attenzjoni tal-missier tas-sema lejna? Isimgħu għall-kelma ta' Kristu biex tifhmu dak li jrid Alla minna. Inħadmuha fina biex nagħmlu l-frott, jekk le, bħal ta' qabilna nkunu mwarbin u nieħdu l-kastig. Jeħtieġ insaqsi spiss lili nnifsi xi jrid Alla li mbierek minni illum. Aħna li nissejħu l-poplu tiegħu tat-Testament il-ġdid irid qabel xejn li id-doni li jagħtina fuq kollox id-don tal-fidi u tal-ħbiberija tagħna miegħu nibżgħu għalihom u ma nitilfuhomx. It-tieni, Alla jrid li nagħmlu frott tajjeb. Mhux biżżejjed li nkunu siġra ħajja, iżda rridu nkunu wkoll siġra li tagħmel ħafna frott, emejjel tajba. U intant semmija iż-żmien għaddej u ma jdumx ma jmiss lili u lilek ukoll li tinqala minn hemm biex minflokok titħawwel dilja ora li tagħti l-frott fi żmienha. Nitħattu ftit mal-mulej tagħna Ġesu ngħidulu kemm il-darba wissejtna b'diversi varjazzjonijiet fuq l-istess tema fil-kelma qaddisa tiegħek. Daqqa semmi t-talenti u l-interessi Ġesu, daqqa tisħed it-tina selvaġġa u tagħtiha sen oħra, daqqa ġġib ix-xbija tad-dilja. Inti kkurana b'mod tant tajjeb mulej u saffina biex nagħmlu iżjed frott, imma tqaċċatna jekk ninqatgħu minnek, jekk insiru friaj nixfa, jekk ma nipproduċu xejn. Intafa mulej li mingħajrek xejn ma niswew, imma fik li s-saħħa ħana nistgħu kollox. U issejtna li minn għandna trid frott abbundanti bnin fi żmienu. Bir-raġuni ċċanfarna mulej li wara lilek da żmien kollu magħna għadna ma rafnikx. Mulej, għall-imħabba li ilek turina, għall-attenzjoni li dejjem tatina, għażmien li ilek tislifna, bir-raġun tippretendi li natuk riżultati, li nirrendulek b'mod adegwat li ssib xi ħaġa f'idejk minn għandna. Investejt wisq fina biex tibqa' newtrali, indifferenti, distakkat.
mulej lanqas jixraqlek li naħlulek ġidek, kemm nixtiequ li nroddulek il-frott fi żmienu. Aħfrinna mulej, għaż-żmien li tlifna, għat-talenti li ħlejna, għal-kedet li nagħtu lill-art fejn ħawwiltna. Ejna nimmaturaw, ejna nħaddmu imħabtek magħna, ejna ma niddiżappuntawx iktar. Ġadda ħafna żmien, mulej. Però hija weż issemmija, ma nħallux li Mugħallem jaqta' qalbu minna għax inkunu qegħdin nissugraw li nsiru dilja tajba biss għall-ħruq. Ngħidulu flimkien. Kun magħna mulej, imlina bid-den biex narfu nroddulek frod bnin u kotran fi żmienu. Wasal il-moment issa li niftħu l-linja tat-telefon u fakkarkom fin-numru li huwa 21453-11453-106 u wkoll komplu batu l-messaġġi tagħkom fuq 79791023. Għalhekk jekk tixtiequ titkellmu ma' sister u taqsmu xi esperjenzek fuq dan is-suġġett li qed titratta llum tistgħu tagħmlu dan permezz tat-telefon il-linja hija miftuħa. Se ngħaddi għal xi messaġġi, sister. Messaġġ għajdilna eżis Romina u sister Teresa, nixtieq minn qalbi nirringrazzjakom ta' dawn il-programmi kollha li għamiltu għal il-vera mis-sejtuni u għamiltu il-ġid kbir spiritwali. U għamiltuli ħafna kuraġġ biex nipprova ngħix sew kuljum. Keep it up, proset u grazzi tas-sagrifiċċji kbar li għamiltu għalina. Napprezza immens. Dan nirringrazzjaw dejjem il-mulej u xvera Romina li namlu kollox għall-glorja tiegħu li jużana u l-pjaċir tagħna li nkunu nafu li dan il-mulej mhux aħna ikun qed jagħmel xi ftit ġid anke magħkom issemmijakom. Eżatt. U jgħidilna wkoll hekk jiena rrekordjaj dawn il-programmi kollha tagħkom ħalli kull meta ikolli bżonn nerġa' nismagħhom għax fihom wisq ġid. Kienet tkun ħasra kieku jien ma rrekordjajt dawn il-programmi tagħkom, my dear friends, jgħidilna dan il-messaġġ. U twedna ħafna t-talb tagħha tgħidilna jidher li għandna telefonata. Hello Radio Marija. Hello, nsellimlek il-paċi miegħek. Nilqgħuk magħna. Nillingrazzjawk ħafna ta' dan it-tagħlim li tagħtuna li tant għandna bżonnu. U għanna bżon li anki nalmu il-lulidna, billu li tulidna, għalix l-imħabba talla hija kbira ħafna. U anki jina najt dik il-qoddisa, dik it-qarbina, oħti hija. Titlivix, tibdila ma xejn, ix-xogħol tilħaq tagħmlu. Imma titlivx dik il-qoddisa u t-qarbina, kieku nafu s-saħħa l-tina u l-għajnuna żgur li ma nitfuwix. Mux hija bżonn jiġi l-ħadd biex imorru qoddisa. Anki t-tfal u dawn li jissamlu l-praċett u l-krizma għandhom ikomplu ħarsa jħarġuhom fuq l-qoddisa tqarbina. Għax inkella ma jidrawx li jmorru l-qoddisa kultant ċertu xebbitu ġubintu minnu qas ta' dawn l-affarijiet ma jmorrux il-Knisja xi ħossuhom. Forse hekk jiddejqu minn jarhom diħlin. Grazzi ħafna tal-messaġġ. Il-paċi magħkom u grazzi ħafna intom tal-programm. Grazzi dinja mis-sema. Grazzi. Nitolbu semmija jitkellmu xi ħaġa dwar dat-talim li wasletilna Sister Teresa. Riflessjonijiet kif lilkom din il-parabola tolqotkom. Biex bekk anka nistgħu forsi hemm xi ħadd ikollu l-istess ħsieb u hekk nkun nistgħu naqsmu ħsibijiet tagħna ma' xulxin. X'taħseb Sister? Ekku wieħed preċiż, hekk nkun nixtieq il-kelma li tkun laqtet lili għax din il-kelma kif bdejna mill-bidu. Il-kelma tkun għalik hekk personali.
fil-messaġġi qegħdin waslu ta' dan ġifieri. Però anka fit-telefonati nixtieq x'kelma laqtitek lilek meta inti esperjenzajt il-mulej hekk u ħallejtu hekk u qed tagħmel dan l-inbit tajjeb u tferraħ lil ħaddieħor. X'esperjenza qed tħoss ġo fik hekk hu? Nitalmu minn xulxin u ġveru kif qaltilna Romina. Infakarkom fin-numru li huwa 21456-21453106 min jixtieq jitkellem ma' sister dwar din il-parabola li fiha ħafna xtaw motu ġvera. Qed nara Romina, qed nara dan għaw messaġġ hekk u kif trid tkun ferħana meta ibnek stess ma jridx jaffina. Hija veru, hija ħasra. Però hekk nifhmu naqra li żgħażagħ tagħna jiena ikollha ħafna kuntatt hekk anke ma' ġenituri u hekk, speċjalment meta kont l-iskola tfal qegħdin fl-età. Il-ġenituri hekk nibda ngħidilhom u ngħidha lilkom ukoll hekk biex meta jibdew jikbru tfal ma nibqawx b'dak kif irid ngħid ġenituri isu b'dak il-poter, nibda nifraħ li l-ġuvni x-xebba qed tikber u nibda naġixxi magħha anka kif nitkellem magħha, nibda nurija li issa qed nifraħ qed tikber għax tista' tifhimni, għax tista' niftaħ qalbi magħha jien magħha mingħajr ma toqgħod tgħidilha inti iftaħ qalbek miegħi jew lilu iftaħ. Imma inti tkun ġa qed issir dik ir-relation miegħek li inti qed tafda. Issa għal din qed tgħidilna din is-semmija jew semmih ma nafx, kif teża tkun ferħana hija xi semmija. Issa jekk huwa dan ibnek huwa f'xi età, pereżempju, dan iż-żgħażagħ. Għandna telefonata sister ta' biex imbagħad forsi ma ħallux fuq il-linja forsi l-ħajja tagħna. Ngħidin biss li hemm iż-żgħażagħ hemm żmien hemm epoka li jridu jinqatgħu mill-awtorità. Hija normalissima u li jinqatgħu min-normalità l-ewwel tal-ġenituri ta' dak kollu li jgħidulhom u għalhekk ngħidu ħafna żgħażagħ ma jridux jafu balla għax dak għalmitu lill-mama. Però dak huwa tajjeb u se jibqa' fihom, però meta jiskopru once lil Ġesu jerġa' dak it-tagħlim li inti tkun tajthom jerġa' jinbet fihom u jibdew josservaw. Nitolbu għal din is-semmija u kull minnu bħala u ġifieri. Ekku. Telefonata, hello Radio Marija. Hello? Hello. Yes. Hello. Bonġu. Rabina u sissa Serena. Nilqawk magħna. Nilqawk magħna. Iva, Marija. Għalajdek. Xlaqtek mill-parabola li. Parabola. Isek qed tirrifjuta l-Ġesu. La, wieħed qatluh, wieħed jek, ma rridx jafu bih. Qed nifhimha jiena, issa però fejn qed issemmi s-ser li nrabbu u l-morru. Jiena għandi tifla nitifreċet milux ħafna. Se mhux tifla minuta x'jiena għandna. Neputija. U t-tifel tiegħi jħodha regolari u jitkun titmur, tkun titmur. Ekku. Ma titlifix. Għaddisas qalbina, pero kien jgħidli, ma miex jien niftakar, il-prez di konda l-ninti. Sada mużlajr, mux ħanis kem mandux. Għallija. Ħadd kompli twieġbek ta' sister minn fuq tismaħa fuq radio? Dasek, nismaħa fuq radio iżda. Ok, nirringrazzjawk Ma jibqgħu jiftakru ta' minna. Sorry, skużani? Sellaħħom jibqgħu jiftakru ta' Ekku. Jiftakru rġilu li sa' Ħalli jihdu l-aħħar telefonata naħseb ta' grazzi ħafna telefonat oħra l Radio Marija. Bonġur Radio Marija. L-onet proset tal-programm, il-sister u anki inti Romina. Grazzi. Jina jek del-parabola laqtitni. Vera, kiku tiddixxerni, vera, Alla jħuħsibek. Jina ġifiri għaddejt ma' ħafna esperienzi nisam id-dawl u mitl il-raġel. U tant diddili ħaħsib Alla li preparala kollox kiku toqgħod ippreparali kollox biex jina qatt ma nkun waħdi u li dejjem insib lajnuna u vera meta inti
tkun taf kif qalet is-sister, vera titgħallem Preċiż, u iva. jizrana u mbagħad jibda jaħsad. U l-frott vera iġallek tagħmel il-frott int bit-talim tiegħu li inti tibqa' ġifieri fih. U bix-xieda tiegħek. U proset tal-programm. Nirringrazzawk, Ringrazzjaw lilek ukoll ta' dan li inti għattilna. U Għamlet- tal-li kont maħna tismana. Għamlet Għax il-programm- riflessjoni sabiħa, Riflessjoni sabiħa. U verament sabiħa. Ekku, għax meta jkonna l-alla mana, pero nżid naqra pont maħħa. Alla jagħmel mana, Alla jagħmel mana u Alla jtik il-ferħ, pero rridu nidraw ukoll li rridu nżommu l-ferħ, mhux ferħ minn barra, ferħ ġewwieni, anka fit-tbatija, anka fit-tbatija. Li għal-kem dak il-ħin nkunu qegħdin naraw li hawn min jgħidlek għax lili u għax mhux lili li għall-ansini, imma rridu nindunaw bħal mandunat Omna Marija li tinsab preżenti hawn li indunat Marija ħaġa waħda, għaddiċ minn tbatija Marija, indunat li Alla huwa iżjed bravu minna. U dak li jiġri, disgrazzja, ixini, mewt Alla-rrieda, ma nafx, ixini, ibni mhux ikellimni, ġrali, ixini. Xem moħbi mulej f'da u jiena nofrilu dak li nkun għaddejja minnu u qed naħżen għan-naħa l-oħra. Sister, ma nafx tix indaħlu l-aħħar telefonata? X'taħseb? Iva, nisqan. L-aħħar waħda u fil-qosor jekk jista' L-aħħar waħda u jkun. fil-qosor. Hello Radio Marija. Hello, Bonġu. għadanti għasri, għax għandi bħal poezija, bidwi t-sokku frijaj. Għandek pal Skont kemmi twila, ma rridu nagħlqu b'daqsxejn bit-talba, issa u anka bis-sigla. Donejda naġġel? Għajda ġel naqra. Għajda, għajda. Jekk ikun qed nara l-ħin ma jimpurtax hekk inwaqfek u veru. Le, għasċej. Alright. U batna tkun darbora. Ok. Alright. Ibda. Grazzi nejx li dan il-bidwi, iħor bħalu zgur maħawx, jaħza twiċċi l-alqa, zgur li fxolu ma hemm żball, kien hemm malqa bla mitifsa, din oġbitu għalli ħrida, il-qawatija u nizlet fuqa u din il-alqa ġiet imbirka. F'din il-alqa żeradilja li ju stess kien jieħu ħsiba, iż-żmien kollu għajneħ fuqa, din fil-fond qabdet eruqa. Għadda żmien u d-dilja nibtiet u bdiet tikber u tisbiħ. Kienet sokta d-dilja vera, lara mart u waqqas taħsir. Mit-sok ħarġu 12 fera, dan sewa kienu mqabdin. Kull xorta tarwifen qamu, bxej ma kienu imqaċtin. Ma t-sokku 12 fera, ħarġu ħafna frijaj ġodda. Tant kibru u xebilku li daru mad-dinja kollha. Il-bidwi baqa jieħu ħsiba, inaqqi u neħħi l-frieħ żina, isaqqi u jagħti sustanzi il-masafi u abbondanti. Għax ma tsok b'saħħtu mqabdin, il-frieħ kollha imsaħħin u ma ħodor u għax ħajjin u jagħtu l-frott matul is-snin. Jekk xi wħud mill-frieħ jaħsbu li tsokk aktar bżonn m'għandhomx, f'qas iż-żmien jiddispjaċihom għax frott aktar ma jkollhomx. Il-bidwi lil dawn jipprova b'imħabba kbira jieħu ħsieb, ma tsokk jerġa' jqabbadhom biex il-ħajja jieħdu mill-ġdid. Triċ nifqu għaw sabiħa, l-lum vera sabiħa. U din nassumi li għamilta inti. Jekk ma jimpurtax, għax ħajsirinna l-ħin, iridna fil-53 vera fadal ftit, uridu ngħidu talba, Imma però verament sabiħa. sabiħa, jiena naħseb li l-ek ġili smajtek tamel anki fta li għamilna rissib, tux vera. Nirringrazzaw Vera, ħafna. Romina taf minn jinnaħseb, ekk Alright, sabiħa, pero sa jkonna nifqu, tax sa ħanalqu Nirringrazzjaw. l-programm. Intom tafu l-affarijiet tagħkom. Imma verament sabiħa, proset. U xirqa ħafna ma li tkellem Malli għallimna l-lum. Grazzi ħafna. Sister, Jiena kull ma nixtieq Romina qabel nagħlqu nfakkarhom li r-repetizzjoni ta' dan il-programm issir is-sibt fil-5:30 ta' filgħodu. Jekk issa ninġabru eżis semmija biex nirringrazzjaw u nfaħru l-mulej u lill-Omna Marija ta' dak li jagħmlu magħna illum waqt din il-lezzjoni fina. inrodlok ħajr mulej Ġessu tal-kelma tiegħek li mhux biss tajta lid-disċipli 2000 sena ilu,
imma li l-lum ukoll tajta anke lili. Għatini l-Ispirtu Qaddis tiegħek sabiex bil-qawwa tiegħu ngħix kuljum fid-dawl tagħha u sabiex b'imħabba nwassala lill-oħrajn. Dan itolbulek bl-interċessjoni ta' ommok u ommi Marija li kienet l-ewwel waħda li laqata f'qalba u f'ħajjita. Għall-glorja tal-Missier li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu. Amen. Ħallu fidejna qabel ma nagħlqu li l-dawk li talbuna biex nitolbu għalihom, mod speċjali għal tifla se tiġi operata għada, intom dejjem f'moħħna u f'talbna ta'. U jiena flimkien ma' Romina nixtieq nirringrazzjak li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Grazzi lilek. Inti bisfu dillat, jew fiskit ta' smewi.